Fuq inizjattiva ta' Malta l-immigrazzjoni irregolari se jkun suġġett li se jiġi diskuss waqt laqgħa tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea hawnhekk fi Brussell bejn illum u għada. Kienet Malta illi avviċinat lill-Italja, Spanja, Franza, il-Greċja, l-Slovenja, il-Bulgarija, il-Kroazja u Ċipru. U f'temp ta' ftit siegħat intlaħaq qbil dwar abbozz ta' proposti illi se jiġu ippreżentati. Fi ftit kliem nistgħu ngħidu li dak li qed timbotta Malta jista' jinġabar hekk azzjoni konkreta sabiex tindirizza il-problema ta' l-immigrazzjoni irregolari. Proposti ta' Malta dwar l-immigrazzjoni irregolari li kisbu l-approvazzjoni ta' tminn stati membri oħra se jiġu diskussi waqt laqgħa tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea nhar il-ġimgħa filgħodu. L-abbozz bil-proposti ġie deskritt minn sorsi qrib One News bħala tajjeb ħafna. U mhux esklus li waqt it-taħdidiet aktar pajjiżi jingħaqdu ma' Malta u mal-pajjiżi li qed jippruvaw jindirizzaw il-problema. Sorsi oħra qrib One News qalu li l-proposti fl-abbozz kisbu l-approvazzjoni ta' pajjiżi oħra. Fosthom 3 mill-aktar pajjiżi b'saħħithom f'inqas minn 24 siegħa. Dan jikkonferma l-importanza tal-pożizzjoni ċara u s-sentimenti li esprima dwar l-immigrazzjoni irregolari il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat u l-ħidma li twettqet mir-rappreżentanza Maltija sabiex is-suġġett jiġi inkluż fl-aġenda. Is-summit ta' dawn il-jumejn oriġinarjament kien se jiffoka fuq l-aġenda diġitali u l-innovazzjoni, it-tkattir ta' xogħol għaż-żgħażagħ u l-isħobija tal-pajjiżi fil-Lvant. Fost oħrajn l-abbozz dwar l-immigrazzjoni regolari jitratta l-prevenzjoni tal-immigrazzjoni regolari u l-protezzjoni ta' min jemigra. One News huwa informat li bħala prevenzjoni qed tiġi proposta azzjoni konkreta kontra traffikar tal-umani, aktar kooperazzjoni mal-pajjiżi minn fejn jgħaddu persuni immigranti u pajjiżi minn fejn joriġinaw. Hawnhekk l-abbozz jissuġġerixxi għajnuna finanzjarja u umanitarja l-iżvilupp tal-pajjiżi minn fejn persuni qed jemigraw illegalment u mezzi kif din għajnuna tintuża sabiex verament tiġi indirizzata il-problema. Fost il-proposti wkoll hemm li jinbnew sistemi tal-ażil b'saħħithom fil-pajjiżi minn fejn joriġinaw l-immigranti sabiex ikunu jistgħu jirritornaw mingħajr ma jipperikolaw ħajjithom. Preżenti għall-laqgħa tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u l-President Herman Van Rompuy u rappreżentanti ta' kull stat fosthom Malta. Dak kien kollox għalissa min-naħa tiegħi jiena Janice Bartolo għal One News minn Brussell.